L-ekonomija globali u l-qafas għal-iktar tkabbir, ir-relazzjoni mal-Afrika, is-sistema tat-taxxa internazzjonali u l-iżvilupp tas-settur finanzjarju kienu uħud mit-temi diskussi waqt il-laqgħa tal-Ministri tal-Finanzi tal-G20 f'Baden-Baden, fejn għall-ewwel darba qed jipparteċipa Ministru Malti. Bħala Ministru tal-pajjiż li għandu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, fl-intervent tiegħu Edward Cicluna tkellem dwar il-Patt mal-Afrika li hu wieħed mill-inizjattivi ewlenin tal-G20 li tingħaqad mal-isforzi tal-Presidenza Maltija. Hemm ukoll xi ħaġa li tolqotna ħafna mill-qrib li hija dal-kumpatt mal-Afrika. Aħna interessati ħafna fih, sa anke fl-informi l-Ecofin tagħna f'April fil-Belt Valletta sa qiegħed fuq l-aġenda tagħna l-iskop huwa li jkun hemm iktar investiment privat sew fil-pajjiżi Arab imma anke fil-pajjiżi Afrikani biex kemm jista' jkun innaqsu l-pressjoni tal-immigrazzjoni fl-Ewropa u anke allura tiġi affettwata Malta. Fuq livell ta' gvernanza globali Cicluna ċenna dwar l-isfidi tal-banek aġenti li jipprovdu tranzazzjonijiet fid-dollaru Amerikan u aċċess għal finanzi iżda li qegħdin jonqsu. Diskutejna u hawnhekk jiena tkellimt ukoll għaliex huwa ta' interess kbir illi din jekk jkun hemm dan nuqqas li sa jiġri nilħqu l-għanijiet għal kontrarju ta' dak li qed nippruvaw. Ġifieri, da qed isiru għaliex hemm wisq riski kbar fuq il-banek inħabba ir-regolamenti ġodda. Waqt il-laqgħa tal-G20 Cicluna kkonferma wkoll l-appoġġ sħiħ li jeżisti fuq skala Ewropea għall-istituzzjonijiet ekonomiċi multilaterali.